Jum il-ġimgħa l-kbira huwa jum marbut ma' sentiment ta' ċertu dieqa. Iżda Mary Darmanin, mara li tbati minn kundizzjoni li tissejjaħ pulmonary fibrosis, din id-dieqa ilha tħossha kuljum għal dawn l-aħħar 13-il sena. Kelli 50. Daqshekk rajt li jien b'saħħti minn 50 law. Martirju kbir. Pulmonary fibrosis hija kundizzjoni li tikkawża sola persistenti u ġieħ fis-sider diffikultà biex tieħu nnifs u għejja. Marda fil-pulmun li l-kaġun tagħha għadu mhux magħruf. Fl-2008 t-tobba kienu qalu lil Mary li nies fis-sitwazzjoni li kienet fiha hi dakinhar rari għexu aktar minn 6 snin, iżda għal Mary dan ma kienx il-każ. U ngħidlha mittama l-għadni hawn għax jien anke qaluli sa 6 snin tgħix b'dil-marda. Sakemm il-bambin għadni hawn nixtieq ikollu ħnina minni l-għaddew 6 snin għax li daqshekk qaluli li jiena għandi ħajja. Mal-pis tal-marda jiżdied il-ġudizzju tan-nies. Hawn min jitkellem kif ġiġi hu missew. Tatni waħda sola kbira. Kont fuq stage. Kien hemm raġel għalli jeħ dawk is-sigaretti ma tisimgħux mingħajr ma nafu xejn. Għalli ma tisimgħux dawk is-sigaretti ħaseb li jinfgata. Għax kont qed impejjeb, jiġifieri hawn min jitkellem kif ġiġi missew. Viżibilment emozzjonata, Mary qasmet magħna l-akbar biża' tagħha. Però kuljum nitla' norqod bil-biża'. Ngħid li għada min issa naraħ. Ngħid għada min issa naraħ. Ma rġajt rajtu. Biex ittaffi xi ftit mill-uġigħ u tikseb lura n-nifs, Mary tagħmel użu minn magna tal-ossiġnu għal 8 sigħat kuljum. Hija qed tgħix bit-tama li fil-jiem li ġejjin tirċievi l-aħbar li nstab pulmun li jaqbel magħha. U xem lesta li jadni ma nafx. Ma nafx. Issa nħalli f'idej Alla illum il-ġimgħa l-kbira. Ma nafx. Issa jew il-professur jew dak tew fuq. Ma ħadd ma batalija. La wieħed u qas ieħor.